Il-komunità Pollakka f'Malta nġabret fiċ-Ċirkewwa biex tfakkaru s-sellem il-memorja ta' Olivia Wojnowska, it-tfajla ta' 13 sena li tilfet ħajjita wara aċċident traġiku fil-baħar. Hija tilfet ħajjita wara li nġarret mill-baħar nhar it-tnejn li għadda, magħha kien hemm ħuwa ta' 17 sena u għalkemm missiera pprova jsalvagħha ma rnexxilux. Fil-fatt il-katavru ta' tfajla nstab jiem wara. Il-memorja tagħha ġiet infakra b'qudiesa f'Taslima li għalija attendew membri tal-komunità Pollakka kif ukoll rappreżentanti ta' diversi entitajiet Maltin. Il-qudiesa tmexxiet mir-Reverendu Robert Schorsch, delegat tal-Konferenza Episkopali Pollakka tal-Ministeru tal-Polonja, wara dawk preżenti marru fiċ-Ċirkewwa fejn tqedu fjuri u xemat ġewwa l-lukanda li fija kienet qed tirresjedi t-tifla flimkien mal-familja tagħha fil-viċinanzi fejn seħħ l-aċċident. Preżenti għal din iċ-ċerimonja wkoll kien hemm il-President tal-Partit Laburista Elix Xiberras.